Diomedes, Del Ponte, La Valette u Zonzadari. Il-koll ismijiet ta' Gran Mastri tal-Ordni ta' San Ġwan. Xejra anakronistika u futuristika iżda, dawn l-istudenti minn Savio College dandu l-Gran Mastri blibsa robotika li waslithom Ruma. Jinqataw xi sensors, jinħarqu l-moturi jew xi batteriji. Inti tmur hemm dakinhar tal-kompetizzjoni f'Ruma u taħseb li jkun qed jaħdem kollox u meta tkun qed testja l-affarijiet jinqaralek xi ħaġa u trid tagħmel minn kollox sabiex issolviha dak il-ħin. Iltqajna ma' grupp ta' studenti li rrappreżentaw b'suċċess lill-kulleġġ b'robots li bnew huma stess waqt l-avveniment Room Cup, taqbida internazzjonali fejn studenti minn madwar l-Ewropa jisebixxu jikkompetu permezz ta' proġetti speċjalizzati fl-intelligenza artifiċjali u robotika. Aħna l-ewwel iqsamna fil-bidu bħala engineers u programmers u ma kien dak il-wieħed li kien il-kapten ta' tim li kien kapaċi fit-tnejn li huma. Provajna kemm jkun nalternaw bejn daw ir-roles ta' engineer u programmer ħalli kulħadd ikollu sem f'kollox. Il-proġetti rappreżentaw frott il-ħidma tal-istudenti li jinsabu fl-10 sena tal-kulleġġ, għal sena waqt il-lezzjonijiet ta' teknoloġija robotika u b'dedikazzjoni anke għal ħafna sigħat wara l-ħinijiet tal-iskola, jirnexxilhom jibnu mill-ġdid u jipprogrammaw robot sofistikati bil-kapaċità li jinnavigaw ostakli u jwettqu b'suċċess diversi istruzzjonijiet, fosthom li jeħilsu vittmi minn qagħda mwera waqt rotta komplikata. Kull tim seta' jagħmlu kif irridu, imma kellu bżonn jimxi wara din il-linja li kienet issir hemmhekk, ġo ma konniex nafu x'se jiġri eżatt. L-istudenti wettqu l-proġett taħt is-sorveljanza ta' Charles Axisa, l-allim dedikat tal-computer robotika li ilu jgħallem lill-istudenti f'dan il-kulleġġ għal 29 sena. Tħanna fl-Explorer li irbaħnija u tħanna fil-Rescue Line. Fil-Rescue Line kellna parteċipazzjoni iktar qawwija għax tħanna b'4 timijiet, irnexxilna ngħaddu l-fażi eliminatorja u spiċċajna mit-tielet post il-qudiem. L-istudenti qalu li jikkunsidraw l-esperjenza bħala waħda formattiva li tagħmlilhom kuraġġ sabiex ikomplu jispeċjalizzaw fis-suġġetti ta' xjenza u robotika. Naw ftit żmien ieħor se jkun hemm l-intelligenza artifiċjali se tkun qed tgħinna ħafna f'xogħolna, sa din kapaċi tkun ta' benefiċċju jew anke ma tkunx ta' benefiċċju għalina. Jiena ngħid għalija tinfittex biex naħdem fil-biomekkanika. Il-programm ta' robotika huwa appoġġjat mill-Kunsell għax-Xjenza u t-Teknoloġija.